30% tal-fondi ġenerati mill-programm ta' ċittadinanza b'investiment li sissa ammont tal-75 miljun euro se jintużaw fil-budget għas-sena d-dieħla. Il-kumplament se jitpoġġew Fond Nazzjonali għall-Iżvilupp Soċjali, fond li permezz tiegħu il-ġenerazzjonijiet li jmiss isibu fondi għall-investiment f'pajjiżna. Il-ħadd filgħodu f'attività politika f'Biżebbuġa, il-Prim Ministru ħabbar li ntażel il-bord li se jkun qed jalloka dawn il-fondi. Il-ġenerazzjonijiet li jmiss kienu mdorrijin illi ta' qabilhom iħallulhom dejn u imaxxijiet fuq id-dejn xi jħallsu. Kienu mdorrijin f'min jgħidilhom iħallsu wliedna u wliedna. Aħna lill-uliedna u l-uliedna mhux dejn ħanħallulhom iżda aktar flus, aktar ġid biex ikunu jistgħu jimxu l-qudiem huma wkoll. F'diskors iddominat mill-budget li se jkun ippreżentat it-tnejn, il-Prim Ministru stqarr li dan se jkun budget li jkompli jħalli iktar flus fil-bwiet tan-nies. Fil-fatt żvela li għal sena oħra se jerġa' jingħata l-in-work benefit filwaqt li ħabbar li mill-bidu tas-sena d-dieħla se jerġa' jorħos il-prezz tal-petrol u d-diesel. Il-Prim Ministru irrimarka kif dan il-Gvern biddel il-konnotazzjoni negattiva li kellu l-budget mal-poplu fejn qabel kulħadd kien jibża li se jolgħu il-kontijiet iżda issa saħaq il-Prim Ministru iddaħħal element ta' serħan il-moħħ u ċertezza li jekk se jkun hemm ċaqliq fil-prezzijiet dan se jsir għal benefiċċju tal-poplu. Dan grazzi għal sistema ta' prezzijiet stabbli u indipendenti mill-prezz taż-żejt li jinbidel ħafna. Joseph Muscat stqarr li Malta hija b'saħħitha mhux biss minħabba l-qasam ekonomiku iżda minħabba t-tisħiħ ta' bosta setturi li rpiljaw f'dawn l-aħħar sentejn permezz tad-deċiżjonijiet li ħall-Gvern sa mill-bidunet tal-leġislatura. Tenna li issa l-poplu u l-ġenerazzjonijiet li ġejjin se jgawdu mill-frott tagħhom. Saħansitra saħaq li bir-riżultati li kiseb pajjiżna sissa nistgħu mhux biss inħossuna fl-istess livell ta' pajjiżi Ewropej oħra iżda nistgħu saħansitra nikkompetu biex inkunu aqwa minnhom. Għandna llum l-ikbar tkabbir tal-ekonomija fl-Ewropa. Għandna llum l-inqas rata ta' qatt fost l-inqas fl-Ewropa. Aħna l-uniku pajjiż fl-Ewropa li nipprovdu iċ-child care b'xejn. Kenna l-ikbar tnaqqis fil-kontijiet tad-dawl u tal-ilma fl-Ewropa kollha. Qegħdin l-aqwa fl-Ewropa fid-drittijiet tal-minoranzi LGBTI. Aħna bil-fatti bdejna it-triq biex Malta tkun l-aqwa fl-Ewropa u Malta hija b'saħħitha.